Wasal iż-żmien li nwarbu l-politika li twiet kollox u ma twettaq xejn. Mhux ġust li qabel l-elezzjoni tal-Labor wedu li se jtaffu l-problema tas-sajjieda billi tinbena boatyard f'Marsa Xlokk. Iżda 5 snin wara ma sar xejn u sajjieda ġewar mill-laqat kienu qabel kif qed jaffaċċjaw multi u spejjeż meta jtellaw il-bastimenti tagħhom l-art. Dan qaluh il-kellim ewlieni tal-Partit Nazzjonalista Peter Agius u l-kandidat għall-elezzjoni ġenerali Eril Kutajjar minn ħdejn l-iskal bil-luzzijiet li jkunu għat-tiswija f'Marsa Xlokk. Peter Agius insista li l-ħut frisk u bnin maqbud fil-Baħar Malti u sors importanti ta' nutriment kemm għall-familji Maltin kif ukoll għal min iżurna u jkun irid iduq il-prodott Malti. U għalhekk li kull min imexxi għandu d-dover li jkun ta' appoġġ għas-sajjied li lest jistinka u jaffronta l-elementi u l-perikli biex ipoġġi l-ħud bnin fuq il-mejda tal-Maltin. Il-Partit Nazzjonalista ser ikun qed jersa anke bi proposti konkreti bħalma diġà semmejna fis-snin li għaddew dwar il-bżonn li inkabru l-aċċess, niffaċilitaw l-aċċess tas-sajjied bil-fondi Ewropej. Importanti li nżommu l-wedi tajjeb u li nittrattaw is-sajjied tajjeb għax huwa dak li jitmana l-ħod frisk. Dan bħalissa mhux qed isir bis-sajjied irid jaffronta burokrazija dejjem akbar u ma jsibx il-wens meħtieġ mill-awtorità. Agius spjega kif il-manifest elettorali tal-Partit Laburista bit-tema l-aqwa żmien jgħid iswed fuq l-abjad li għandha ssir boatyard li solvi l-problema tas-sajjieda li jkollhom bżonn post fejn iżommu d-dajsa l-art sakemm isiru żeba' u tiswiet oħrajn. Minnaħa tiegħu Eril Kutajjar spjega kif bosta sajjieda resqu lejh u spjegawlu s-sitwazzjoni inkwetanti biex itellaw id-dajjes tagħhom bl-użu tal-Hard Sending Facility, faċilità armonk ta' dajjes li tinsab f'Marsa Xlokk u li hi investiment iżda li s-sajjieda qed jintalbu rapporti li jiswew 100 euro qabel tintuża din il-faċilità. Kutajjar insista kif is-sitwazzjonijiet tali li speċjalment għal bastimenti kbar numru ta' sajjieda qed jażlu li jkun jaqblulhom li jmorru f'port fi Sqallija u jirmonkaw id-dajsa tagħhom hemm milli jużaw il-faċilitajiet hawn Malta. Sajjieda huma parti importanti mill-kultura ta' pajjiżna, mix-xogħol ta' pajjiżna għaliex jikkontribwixxu wkoll għall-ekonomija ta' pajjiżna u naħseb illi għandhom jiġu trattati aħjar u għandhom jingħataw kull opportunità sabiex ikunu jistgħu iwettqu il-ħidma tagħhom. Il-kelliema semmew ukoll li hu fundamentali li l-flejjes tal-fondi Ewropej jintefqu bl-aqal u b'konsultazzjoni kontinwa ma' sajjieda nfushom b'mod miftuħ u mingħajr preġudizzju bejn iż-żewġ kooperattivi tas-sajjieda. Dan jista' jevita li jsiru xogħlijiet li mbagħad jitqisu mhux sodisfaċenti bħalma hu l-każ tal-breakwater imwiegħed li s-sajjieda stess qisu li ma sarx tajjeb u li mhux iserħilhom rashom li d-dajjes tagħhom ikunu sikuri fil-maltemp.